Meta fi frar tal-2009 Ellen Camilleri nħattar chairman eżekuttiv tal-Malta Enterprise kien qal li waħda mill-prijoritajiet tiegħu kienet li pajjiżna jkollu dak li kien sejjaħ bħala Life Sciences Center. Dan il-proġett kien tnieda sena wara. Il-Life Sciences Center kellu jsir f'San Ġwan biswit l-Isptar Mater Dei. L-ewwel miri kienu li dal-proġett kellu jqum 20 miljun euro kellu jkun lest sa tmiem l-2012 jew l-bidu tal-2013. Madankollu ftit ta' xhur biss wara li tħabbru dawn il-miri f'Ottubru tas-sena l-oħra fil-Parlament il-Ministru Tonio Fenech ħareġ b'miri ġodda dwar dan il-proġett. Fenech qal li l-proġett kien se jiġi jiswa 32 miljun euro, 12 miljun aktar mill-mira oriġinali. Fl-istess ħin qal li l-proġett kien se tlesta fit-tmiem l-2014, sentej tard fuq il-mira oriġinali. Riżultat ta' diżida qawwija fl-ispiża waqt li fil-bidu l-Gvern kien se joħroġ 4 miljun euro fuq dan il-proġett, issa se jkun qed joħroġ 16 miljun euro, 4 darbiet iktar bil-fondi l-oħra toħroġhom l-Unjoni Ewropea. Skont dak li qal kelliem mal-Ministeru tal-Finanzi lill-Gazzetta Malta Today, il-Malta Enterprise bħala l-promotur tal-proġett se tkun qed iġġorr l-ikbar parti minn din l-ispiża l-ġdida. Mhux magħruf jekk hemm rabta bejn iż-żieda qawwija ħafna li l-Malta Enterprise imponiet fuq service charge lis-sidien tal-fabbriki u żieda kbira fl-ispiża li sabet ma' wiċċha fuq dan il-proġett. Il-Malta Enterprise fl-aħħar ġimgħat kienet ukoll fl-aħbarijiet wara li nefqet 4 miljun euro biex iċċaqlaq b'mod temporanju għal 3 snin biss l-uffiċini tagħha lejn l-Isptar Salluqa.